51 għal 38 il-tim tal-Hibs jipprovaw jirpiljaw malajr e kif Kosta tiġi fawljata taħt il-basket avversarju għanda il-free shot favori il-tim taħħa il-player tal-Luxol mislufa l-tim tal-Hibs propju dana l-istaġun għad tiftaħ il-kont taħħa personali għax propju daħlet tela fl-axħar 3 minuti ta' dina il-partita. Partita kontrollata mir-referis Bernard Vassallo, Gordon Barbara u Christine Farrugia. Falli iż-żewġ free shots il-player Greta Costa ma tamilx il-ballun saħbitha Josephine Grima mid-distanza it-tim tal-Luxol fuq l-attakk. Beverly Zammit fl-aħħar 44 sekonda. Beverly Zammit il-ballun lill-player Mandy Merci allura lil Sara Pace biżejjed iżommu l-ballun it-tim tal-Luxol diġa qegħdin jiċċelebraw ir-rebħ tal-kampjonat fl-aħħar 28 sekonda ekki propju jitilfu l-ballun it-tim tal-Hibs però laqqas jindenjaw ruħhom propju illi jarġaw jibdew il-lob meta fadal biss 24 sekonda u jinsabu 11 punt minn taħt it-tim tal-Hibs jibqgħu iżommu l-ballun tidribilja l-ballun tħallih f'nofs il-kort il-player Kristina Grima u t-tim tal-Kafe Mwak Luxol jiċċelebraw ir-reb ta' 12 il-kampjonat tagħhom l-aħħar 10 sekondi ta' din l-partita e kif imorru jiċċelebraw mal-bank tagħhom tispiċċa l-logħba propju bit-tim tal-Kafe Mwak Luxol jelbu l-tim ta' Electrofix Hibs bl-iskor ta' 51 għal 38 u għalhekk jiġu dikjarati champions għat-tielet staġun konsekuttiv u għat 12 darba fl-istorja tagħhom. U propju naraw l-aħħar players li qegħdin jieħdu il-medalja minn Sara Pavia, Chief Executive ta' MSV Life. U d-dirigenti tat-tim tal-Luxol ukoll jieħdu l-aħħar medalji qabel ma t-tim tal-Luxol jiġu preżentati bit-trofew tar-reb tal-kampjonat MSV Life tan-nisa. Sara Pavia tagħti l-aħħar medalja mejjuna mis-segretarju tal-NBA Joseph Muscat e kif it-tim tal-Luxol jiċċelebraw propju it-tielet kampjonat infila u 12 darba fl-istorja tagħhom. L-aħħar onur u l-ikbar wieħed it-tazza MSV Life il-Captain Mandy Merċiqa tieħu propju il-trofew tal-onur. It-tim tal-Luxol propju jieħdu dana l-unur issa jiċċelebra fl-imkien it-tim tal-Luxol MSV Life Champions għal dan l-istaġun.